Fl-enerġija il-Partit Laburista jidher li spiċċa bla idejat. Fejn saftit ilu dan kien il-qasam li fuq u bena dak li llum nafu li kienet ħrafa dik tal-Power Station il-ġdida li kellha ssolvilna il-problemi kollha, illum il-Labour sar skomdu jitkellem dwar dan l-akbar skandlu fost il-ħafna li rajna f'dawn it-8 snin. Wara l-Gvern ħabbar li triq il-qoddim fl-enerġija hija fil-fatt dik li kellu f'moħħu l-Partit Nazzjonalista lura fl-2013, jiġifieri dak tat-tieni interconnector, issa ħadd mill-Ministri mhu komdu jwieġeb x'se jagħmlu bil-Power Station tal-Electrogas u għalfejn issa qed imorru għat-tieni interconnector. Ministru, għalfejn it-tieni interconnector u mhux it-tieni Power Station tal-gas, pereżempju? Jien ma ġibtek kull mistoqsijiet li għamilt. Ma ġibni assolutament xejn, ma nistaqsik fuq il-Power Station. Dak it-tanker li qed hemm barra dak għal xejn qed ma wiċċix rukkajli. Saqs il-Ministru għandna Ministru qabel ħafna tal-Enerġija. Il-Ministru Silvio Xkembri mhux l-uniku wieħed li mhux komdu jitkellem dwar il-ħadma lil poplu fl-enerġija. Anki il-Ministru Clayton Bartolo kien skomdu ferm għal mistoqsijiet ta' Net News, tant li injorhom għal kollox. Ministru, x'se tagħmlu bil-Power Station tal-gas? Ministru, x'se tagħmlu bil-Power Station tal-gas? Intom skomdu dwar il-Power Station? Il-Power Station tagħmlilkom daqshekk skomdi. Għaliex skomdi, Ministru? Din tal-interconnector hija t-tieni kontroversja fl-enerġija li sapruħu fiha l-Gvern ta' Roberta Bela wara li ftit tal-ġimgħatilu rapporti li kjat tal-Awditur Ġenerali kixef diskrepanzi kbar fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma li qed jissarfu f'ser mill-bwiet tal-familji Maltin u Għawċin.